It-tnejn l-Speaker tal-Kamra tad-Deputati Angelo Farrugia kellu żjara ta' korteżija mill-Eżekuttiv tal-Organizzazzjoni Nisa Laburisti. Nisa Laburisti immexxija mill-President Clodetta Bela Baldacchino qalu li din l-organizzazzjoni qed tmexxi l quddiem ħsibijiet dwar kif is-soċjetà tagħna għandha ssir iktar inklusiva. Innutaw li r-rappreżentanza tan-nisa Maltin fil-Parlament Ewropew telet minn xejn fl-2004 għal 66% f'din l-elezzjoni. Minnaħa l-oħra Nisa Laburisti temmen li għad baqa' xi jsir dwar ir-rappreżentanza femminili fil-Parlament Malti, fejn il-kundizzjonijiet li jaħdem fihom il-Parlament huma l-ikbar sfida. Sostnew li wasal iż-żmien li l-mudelli bih jaħdem il-Parlament Malti ikun rivedut fosthom ħinijiet aħjar kif ukoll mod biex id-deputati jsibu f'faċilitajiet bħal childminding u oħrajn. L-Speaker tal-Kamra tad-Deputati tenna li l-Parlament għandu jkun orjentat aħjar lejn il-familji u dan b'emendi biex il-Parlament jiltaqa' f'ħinijiet iktar adekwati għal ħtiġijiet tal-familja tal-lum. Dwar id-diffikultajiet li tiffaċċja l-mara fil-politika Maltija qal li fit-3 ta' Novembru mistennija tittella konferenza mill-ODIHR, l-Uffiċċju dwar id-Demokrazija u d-Drittijiet tal-Bniedem fih dan l-OSCE, il-Kummissarju Nazzjonali għall Promozzjoni tal-Ugwaljanza u l-Kunsill Nazzjonali tan-Nisa f'Malta.